Qed ngħixu f'dinja diġitali. It-teknoloġija daħlet f'kull qasam tas-soċjetà u tal-ekonomija. Il-computers, l-internet u l-firxa wiesa tal-ICT qed ibidlu kemm kif ngħixu, kif naħdmu u kif inqattaw il-ħin liberu tagħna. Għaldaqstant huwa importanti aktar minn qatt qabel li ma nħallu lil ħadd jaqa' lura. Il-Fita għadha kif nediet software ġdid li kapaċi jaqra kidba minn fuq il-kompjuter bil-lingwa Maltija. Il-Malti Speech Engine huwa software li jaqra kidba bil-Malti minn fuq il-kompjuter pronunzja korretta. Fis-suq jeżistu bosta speech engines oħrajn, però l-ebda waħda minnhom ma taqra lil-sin Malti tajjeb. Għalhekk żviluppajna din is-software għal kull min juża lil-sin Malti imma għandu diffikultà biex jaqra. Dan is-software jista' jbiddel il-ħajja ta' ħafna nies għall-aħjar billi joperaw mod iktar effiċjenti fl-iskola, fix-xogħol u oqsma oħrajn. Qabel dan is-software, kull kidba bil-Malti fuq il-computers setet tinqara biss minn speech engines magħmula l-lingwa Ingliża bi pronunzja Ingliża, hekk kif se nisimgħu f'dan l-eżempju. Dan huwa l-jim ġata kif kitba biljon Malti tins tima meta tinkera min speech engine mirata li takribera l-Ingli. Issa, permezz tal-Maltese Speech Engine, l-istess kidba tinstema' ferm aktar ċara u bi pronunzja Maltija, hekk kif se nisimgħu f'dan l-eżempju. Dan huwa l-eżempju ta' kif kidba bil-Malti tinstema' meta tinqara mill-Maltese Speech Engine mirata li taqra bil-Malti. Dan is-software huwa wkoll ta' għajnuna għal studenti li minħabba raġunijiet varji isibuha aktar faċli li jisimgħu it-test bil-kompjuter. L-Unjoni hija bbażata fuq il-valuri ta' rispett tad-dinjità tal-bniedem, il-libertà, id-demokrazija, l-ugwaljanza, l-istat tad-dritt u r-rispett tad-drittijiet tal-bniedem, inkluż id-drittijiet ta' persuni li jagħmlu parti mill-minoranzi. L-avvanzi fit-teknoloġija ġabu magħhom opportunitajiet ġodda għal nies b'abiltajiet differenti. Dawn issa jistgħu jkunu ferm aktar indipendenti u integrati, mhux biss fil-ħajja personali tagħhom, iżda wkoll fuq il-post tax-xogħol. Permezz tal-Maltese Speech Engine, persuni li huma nieqsa mid-dawl jistgħu jiktbu u jaqraw emails u dokumenti oħra bil-Malti permezz tal-kompjuter. Aziz Michael, nixtieq nirringrazzjak tal-laqgħa nhar it-tlieta. Ħadd pjaċir niltaqa' u nitkellem miegħek. Fimt sewx servizzi toffru u partikolarment it-taħriġ li tipprovdu lil nies b'diżabilità. Jimporta jekk iżżomm id-dettalji sabiex tinformani meta ħadd organizza l-kors li miss fuq l-użu tal-kompjuter. Nixtieq ntejjeb il-ħiliet tiegħi u nuża biktar konfidenza l-kompjuter. Inselli u nirringrazzjak mill-ġdid. Is-software mhuwiex ta' għajnuna għal nies b'diżabilità biss, iżda wkoll persuni oħra fis-soċjetà bħall-anzjani li jużaw il-kompjuter u l-internet biex jisegwu l-aħbarijiet, jaqraw kodba u dokumenti oħra u jfittxu xi informazzjoni online. Kif tapplika għal passaport f'Malta? Passaport huwa forma ta' identifikazzjoni rikonoxxuta internazzjonalment. Jekk beħsiebek tivvjaġġa f'xi pajjiż li mhuwiex fiż-żona Schengen għandek bżonn passaport. Il-Maltese Speech Engine huwa ideali għal kull min irid juża l-kompjuter sabiex jaqra kwalunkwe test bil-lingwa Maltija. Dan is-software huwa ta' benefiċċju għal persuni b'diffikultà ta' mobilità, dawk li ma jistgħux iżommu ktib jew gazzetta f'idejhom, persuni qsin mid-dawl jew kalbi problema ta' vista, persuni b'diżabilità intellettwali u persuni illetterati, dawk b'disleksja u dawk li għandhom diffikultajiet oħra ta' qari u anki anzjani li għajjew jaqraw fit-tul. Dan is-software huwa aċċessibbli b'xejn minn fuq il-website tal-Fita www.fitamalta.eu. Proġett parzjalment iffinanzjat mill-Unjoni Ewropea. Atturi li deru fil-video: Jade Houghton, Michael Micallef, Grace Mifsud, Ray Mifsud. Il-video kien miġbud għand Satarjano Home.